Insellmilkom u nistedinkom għal 11 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Matul dawn il-ħdud qed naqraw siltiet mill-Vanġelu skont San Mark. Fil-background ta' dan il-Vanġelu hemm dejjem id-domanda minnu Ġesu. Kull silta li naqraw tatina risposta. U jien naħseb li jekk naqdu flimkien is-silta tal-ħadd li għadda u s-silta li sejrin nisimgħu f'dan il-ħadd li ġej, ir-risposta tagħna tkun Ġesu dak illi jisma' il-kelma talla, Ġesu dak illi ifittex il-mumenti ta' intimità ta' talb mal l-missier, kelma u talb li mbagħad jixprunawh għall-missjoni tiegħu, illi jxandar b'kelma qawwija il-bxara tajba lil-foqra u li jfejjaq lil-morda u jagħti il-ħelsien lil dawk kollha li kienu maħkuma minn spirti ħżiena. Fil-Vanġelu tal-ħadd Ġesu joħroġ mis-sinagoga, mimli bil-qawwa tal-kelma talla, mismuha u mxandra. Ġesu jidħol fid-dar ta' Pietru, hemmhekk ifejjaq il-kunjata ta' dak li kellu jkun il-prinċep tal-Apostli. San Mark jagħtina deskrizzjoni sempliċi imma sabiħa. Abdilha idea, qajjimha u d-deni ħallija. U hi bdiet isservija. Xi ġmiel. Ġesu jmiss il-marit, qisu bħal donnu, ifakkarna fil-missjoni tiegħu fuq is-salib illi jieħu fuqna il-mart kollu tagħna, li jerfa' fuq spallejh il-ħażen kollu tagħna. Hekk jagħmel fi ftit sekondi mal-kunjata ta' Pietru, jieħu l-mart tagħha, jagħtiha l-fejqan u l-ħelsien biex hi meħlusa tista' taqdih. U ġibulu ħafna morda u ħafna mxajtnin, propju fit-tmiem dik il-ġurnata tas-Sibt fir-raħal xkejken ta' Kafarnaum f'xatt il-baħar tal-Galilija. U Ġesu jkompli jfejjaq. U Ġesu jkompli jeħles. U Ġesu bħal donnu fit-tmiem din il-ġurnata jiġbor fil-qosor dik li kellha tkun il-missjoni tiegħu. Illi jerfa' il-ħażen tagħna, il-martana fuq is-salib biex bil-qawwa tal-istess sagrifiċċju fuq is-salib joffrinna l-fejqan veru, il-ħelsien veru, joffrinna l-grazzja li nkunu verament ulied adottivi tagħna. Mbagħad Ġesu jinġabar jitlob lejl fit-talb li tixprunaħ għal predikazzjoni qawwija fil-Galilija. Fil-mart tagħna mulej, fid-diffikultajiet tagħna, bil-qawwa ta' salibek, aqbdilna jdejna, qajjimna, għatina ħajja ġdida biex jixini s-sitwazzjoni tagħna naqduk bil-ferħ għall-glorja tal-Missier, imlaqmin fil-kelma tiegħek u msaħħin bid-don tat-talb li inti stess għallimtna nitolbu lill-Missier. Nsellmilkom il-mulej jagħtikom is-sliem.